Kif aħna għadhom kemm waslulna dal-equipment il-ġdid mingħand il-Polo Sport tajjeb, mela daħal kompli diġà mal-equipment li għandna diġà in-naħa l-oħra. U qed nirrekord naqra dal-video malajr biex apparti li jkun daqsxejn x'għandna diġà għandna forsi anke ilu ma jiġi jew inkella jaħdem online u daqsxejn il-ħajt Kirsten jekk jogħġbok iktar malajr. Ridna ngħidulkom ukoll fuq l-importanza illi nieħdu ħsiebhom fis-sens illi il-wear and tear ta' dat tip ta' equipment, speċjalment ta' dat tip tal-materjal, l-aktar li jmur malajr huwa meta pereżempju jaqgħuna mal-arti u nsabtuhom mal-art għax jistgħu jaqgħu, però li jistgħu nidilquhom hemmhekk ikunu qed nagħmluhom aktar ħsara għal xejn il-Malti. Mela apparti li żidna aktar il-3 kg dumbbells, żidna aktar mis-6, għandna wkoll dawn il-bands li dawn jistgħu jintużaw għal diversi raġunijiet. L-ewwel qed hemm l-small, medium u l-large skont ir-resistenza, ġifieri iktar ma jkun hemm resistenza aktar ħajkun ikkumplikat jew challenging l-exercise għal min forsi ilu jiġi daqsxejn aktar. L-aqwa exercises aw l-aqwa exercises għal maġġoranza, ġifieri kollha kemm aħna ħanagħmlu exercises kważi l-istess li ovvjament ħanadattaw għal min għandu l-injuries jew xi problemi, però l-aqwa exercises għal fetro subattomni ħajbqgħu l-aqwa exercises. Tajjeb rid ngħidulkom grazzi wkoll ta' kemm qed tikkolaboraw mat-tim kollu fejn hawnhekk ġol istudju qed niġu sempliċi xugaman u flexu ilma biss, ħalli l-bija tal-ispazju nkunu nistgħu nużaw b'dan l-equipment li għandna diġà, ħalli apparti li kollna aktar spazju għalina fejn nistgħu niċċaqalqu komdi ħafna, ikun hemm ukoll spazju biex nużaw l-equipment li nixtiequ fi kwalunkwe exercise, kwalunkwe session. Grazzi u niltaqgħu.